L-Aġenzija għas-Servizzi tal-Qrati għamlet rapport minnu fih lill-Pulizija dwar il-każ ta' għajbin ta' laptop mill-Kamra tal-Eżebiti tal-Qorti f'każ pendenti. Iddikjara dan il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard meta kienet iwieġeb mistoqsija parlamentari tad-Deputat Whip tal-Gvern Davina Sammutħili. F'dan ir-rigward il-Ministru Attard ħabbar li wkoll inħatar bord amministrattiv biex jagħmel analiżi u skrutinju ta' kif jitmexxa dan l-element importanti fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Hawnhekk minkejja li ma sammix il-każ speċifiku, il-Ministru kienet jirreferi għall-għajbin ta' laptop li hu parti mill-evidenza f'każ fil-konfront tal-eks kappillan ta' Marsaxlok Luxaguna. Dan hekk kif fil-Kamra tal-Eżebiti fil-Qorti tinżamm evidenza importanti f'każi ġudizzjarji. Dara minn żmien dejjem għalgħu ċirkostanzi bħal da sfortunatament u għal daqstant irridu bqgħu nħarsu biex kien nsaħħu s-sistemi, nsaħħu r-risorsi umani u nsaħħu wkoll l-investimenti li tisir anke bl-użu ta' teknoloġiji li jkunu għad dispożizzjoni fis-suq biex kemm jista' jkun insarħu moħħ il-pubbliku ġenerali li l-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna ħadd wassal għal ġustizzja.